Il-lejla fuq One se jixxandar episodju ieħor ta' brillanti bl-isfida issa se tidħol fil-fasi tas-semifinali. Il-preżentatur tal-programm Joseph Ketkuti għalli fil-programm tal-lejla wieħed se jistenna spettaklu u emozzjoni. Ikonna 6 ġimgħat ta' 6 challenges, 6 sfidi li fihom aħna dawn it-12 semifinalista se noħorġuhom naqra l-barra mill-comfort zone. Ħajkunu it-temati, pereżempju llum ħajkun Brillanti Goes Group, ħanaqsmu il-12 il-semifinalista tagħna f'gruppi ta' 3, ġifieri 4 u ser ikollhom idoqqu xi ħaġa immortali, forsi anke nikxef xi żgħira pereżempju wieħed mill-gruppi se jdoq il-Bohemian Rhapsody. Tistgħu timmaġinaw it-toqol li fiha di immanka kemm ħatkun sabiħa u spettakolari. Ser jiġri l-imprevist, ser ikun hemm ħafna sorpriżi il-lejla, ġifieri it-telespettaturi Maltin Mawċin verament ser ikollhom siegħa u nofs ta' spettaklu u ta' emozzjoni. Il-programm Brillanti jibda fit-8:30 fuq One.